Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. F'dan il-ħadd, ir-rabaħat tal-Eid li huwa msejjaħ ukoll il-ħadd tar-Raj it-Tajjeb, għaliex dan li se nisemgħu fil-Vanġelu fil-qari llum, Kristu jirpreżenta ruħu bħala ir-Raj tal-merħla. Hekk il-Knisja mad-dinja kollha tagħmel talb speċjali lill-Alla għal vokazzjonijiet. Walhekk ejjew aħna wkoll illum nitolbu l-ewwel qabel kollox għas-seminaristi tad-Djoċesi tagħna. Anke l-ġabra sejra ssejr fil-Qudiesa se tkun għal bżonnijiet tas-seminarju maġġuri tagħna. Ejjew nitolbu għaż-żgħażagħ biex huma wkoll jarfu jagħmlu l-għażliet tal-ħajja tagħhom fuq is-sejħa li l-Mulej jagħmlilhom. Bħala il-Qudiesa wkoll nofruha llum għar-ruħ ta' Kelinu u Ġorġa Żammit. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi f'Alla jitolbu maħfra għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewijiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Jint li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Jint li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-Raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru mimli bl-Ispiritu Santu wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fih. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel huwa hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dan Ġesu u l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ilifu m'hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bniedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-Mulej irrodu ħaj lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ngħidu flimkien il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-Mulej għax hu tajjeb għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Aħjar tisken fil-Mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-Mulej milli tittama fil-gbarat. Ngħidu flimkien il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Niżik ħarta li weġibtni u kont għalija salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-Mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Ngħidu flimkien il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, imberkukom minn dar il-Mulej. Alla tiegħi jien lilek inkabbar, faħru l-Mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ngħidu flimkien
il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabbna l-missier. Nistgħu nissejħu uliet Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma arafniex lilu. Eżis, issa aħna uliet Alla, imma se jkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidher hu aħna nkunu bħalu għax narah kif inhu. Il-kelma tal-Mulej. Jiena ir-raj it-tajjeb jgħid il-Mulej, jiena naraf in-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Jiena ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naġġ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naġġ u jaħrab u l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikriju ma jħabbilx rasu min-naġġ. Jiena ir-raj it-tajjeb. Jiena nara fin-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf lill-missier u n-naġġ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naġġ oħra li mhumiex f'dan il-maqjel lilhom ukoll jeħtieġ niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda u raj wieħed. Għalhekk iħobbni missieri għax jiena nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Ħadd ma jieħu dieli, iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' neħodha. Din hi l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-Mulej. Ma nafx għaċaw minna forsi diġà insejna dak li tlabna lill-alba dal-għodu kif bdejna l-qudiesa. Bdejnija bir-rat tas-salib u wedna li dan kollu li se nagħmlu ħanamluh fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Imbagħad stqarrejna quddiem kulħadd pubblikament li aħna midinbejn, li aħna fraġli, li aħna inqasna lil xulxejn, weġġajna lil xulxejn. U għalhekk tlabna wkoll maħfra lill-Alla għal dan il-mod ta' ħajja tagħna, ta' ħajja żbaljata. Imbagħad għamilna talba lill-Alla, għamilna talba sabiħa
U di kienet tejtek, ma nafx tiftakru jiex. Għamel mulej li aħna il-merħla ċkejkna tijek naslu fil-merat fejn wasal ir-raj it-tajjeb tagħna. Din it-talba turina x'inhi ħajjitna. Ħajjitna hija mixja pellegrinaġġ biex minn din l-art naslu fil-merat ta' dejjem, għal ħajja ta' dejjem. Mhux ta' bxejn f'dan ir-rabaħat tal-għid, iż-żmien li fih qegħdin nfakru u ngħixu ir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt, il-Knisja l-Vanġelu jippreżentalna lil Ġesu bħala ir-raj it-tajjeb. Ma nafx tafux, imma l-ewwel ġbijat li l-insara kienu jpittru ta' Kristu ma kienux dawk ta' Kristu msallab kif forsi aħna naħsbu. Fl-ewwel żminijiet tal-Knisja l-insara kienu jpittru iġbija ta' Ġesu ir-raj it-tajjeb. Għaliex kienet ġbija li jafa kulħadd, kienet ġbija tal-ħajja ta' kuljum. U tafu fejn kienu jpittruha? Fl-ewwel żminijiet il-Knisja kienet tiltaqa' fid-djar, mhux fil-knejjes bħal tagħna. Imma din iġbija insibuha diġà impittra, imnaqxa fuq oqbra fil-katakombi ta' Ruma min kellu ċans jinżel f'xi wieħed minn dawn il-katakombi, jista' jara din il-figura ta' raj li qed iġġor fuq spallejh in-naġa l-mitlufa. U din kienet tiġi jimnaqxa fil-lapida fil-wiċċ ta' kull qabar. Min hemm infatti wieħed mill-ewwel ħjiel li kienu jarfu llum anke l-istudjużi jekk dan il-qabar hux ta' bniedem pagan jew hux ta' Nisrani. Għax fl-ewwel żminijiet il-pagani u l-insara fl-istess ċimiterji jindifnu. X'kienet tfisser dejna l-insara li fuq il-qabar ipittru l-figura tar-raj it-tajjeb? F'kelma waħda kienu qed jgħidu dan it-twemmin tagħhom. Jiena nemmen li dak li qiegħed jistrieħ hawnhekk mhux mejjed, in-Nisrani jemmen fir-rebħa fuq il-mewt. Dak li qiegħed hawnhekk il-ġisem tiegħu il-fdalijiet tiegħu qegħdin hawn, dak huwa bħal dik in-naġa li Kristu refaħħa fuq spallejh u ħada fil-merat ta' dejjem. Araw eżies x'messaġġ sabiħ ta' tama. L-ewwel dubju li jiġina quddiem il-mewt ta' xi ħadd qrib tagħna. L-ewwel kelma li tisma' u li toħroġ minn fom bniedem li m'għandux fidi quddiem il-mewt jgħidlek issa spiċċa kollox. Ma baqax tama. Imma n-Nisrani il-mewt mija xejn għajr il-passaġġ fejn ir-raj jitbaxxa jerfek fuq spallejh biex idaħlek fil-merat ta' dejjem. Imma din il-ferħ, din it-tama ta' ħajja li ma tispiċċax, irrid ngħixha mill-lum. U meta jien ngħix din il-ħajja tar-raj it-tajjeb, jiena u int, meta nistgħu nagħmlu esperjenza li veru Alla jħobbna, mhux fl-imħabba tiegħu. Għalhekk il-Ġesu hawnhekk fil-Vanġelu San Ġwan jgħid jiena r-raj it-tajjeb, ir-raj it-tajjeb li jagħti ħajtu.
Issa tradizzjoni preċiża mhijiex tant ir-raj it-tajjeb, ir-raj il-bravu li jagħmel xi ħaġa tajba, imma tradizzjoni preċiża hija jiena ir-raj is-sabiħ u jien is-sbuħija tiegħi tidher meta jien nagħti ħajti. Li hawnhekk għandna kontradizzjoni kbira. L-ewwel qabel kollox veru, is-sabiħ, aħna maħluqina s-sabiħ. Xi ħaġa sabiħa tiġbdek. L-ikraħ ma rridux, l-ikraħ nipprova nwarbu. Ħanġib eżempju banali. Jekk jiena mort tant il-ħanut u mort biex nixtri l-frott u rajt tuffiħa sabiħa, ħanixtrija. Imma jekk jien rajt f'dak iċ-ċeston tuffih imħassar, minix se mmur nixtrih, ħanwarbu, ħanażel dak li mhux imħassar. Ħanażel dak li huwa sabiħ għalija, għax dak li huwa sabiħ huwa tajjeb għalija. Mela aħna maħluqin għas sabiħ minn dak li hu sabiħ. U għalhekk niġibdu lejh. Imma Kristu jgħid meta jiena nkun merfuħ bejn sema u ard, jiena niġbed lejja lill-bnedmin kollha. Meta Kristu hawn qiegħda l-kontradizzjoni, huwa qed jgħid jiena sabiħ. Imma fejn jien sabiħ? Meta nkun mislub. Meta min-naħa l-oħra s-salmista jgħidilna tant ma kienx hemm żbuħija fih kruwa li min kien iħares lejh kien idawwar wiċċu. Għax il-sbuħija ta' Kristu mhijiex qiegħda fuq dak li jidher, imma qiegħda f'dak li jagħmel għalina fl-imħabba tiegħu. Għaliex is-sbuħija u l-imħabba vera mhijiex l-imħabba tal-istampi, tal-films, tat-televiżjoni, imma hija l-istampa vera tal-ħajja li jien nurik kemm inħobbok minn kemm jien lest li nagħti ħajti għalik. Għalhekk imbagħad Ġesu jagħmel jikkompara ruħu u jgħid attenti jiena m'iniex il-mikri. Ir-raj il-mikri ma jimpurtax mill-merħla, ir-raj il-mikri jimpurtax mill-flus. U xinġil periklu, xinġil l-lupu, farfar u telaq. U din hija eżjes, dan huwa invita għalina, għaliex ħafna drabi aħna ibda minni, minna ngħid għal ħadd. Jien nittendi li ħafna drabi niżbalja. Xi drabi nweġġgħu il-xulxin. U hawnhekk pubblikament nitlob li jekk weġġajt il-xi ħadd taħfruli, mela le. Imma irridu ma rridux ħafna drabi għaliex niżbaljaw. Jew aħjar x'inhu il-ħażin? Huwa nuqqas ta' tajjeb. Il-ħażin fih innifsu ma jeżistix. Jeżisti jittajjeb. Ħanatikom eżempju. Hawn ħafna minnkom nisa tad-dar. Żgur li f'naħseb ħafna minnkom mhux diġà lesti, llum ħatmur d-dar u ssajru l-ikla tal-ħadd tal-familja. Ara int kemm ħdimt biex tagħmel platt sabiħ, imma forsi x'jiġri tinsieħ ftit fil-forn żejjed u taħraq kollox. Inti dak li għamiltu biex taħarqu. Inħaraq. Il-maħruq x'inhu? Dak li mhuwiex tajjeb. Imma inti fil-moħħ tiegħek rid tagħmel it-tajjeb. U din hija xi ħaġa li lilna għandha tagħmilna l-kuraġġ. Aħna maħluqin minn Kristu, aħna maħluqin biex insiru nixbħu lil Kristu. Aħna maħluqin biex nagħmlu t-tajjeb. Veru, tgħiduli imma fraġli jien, nitfixkel. Ħafna drabi jien it-tensjoni tal-ġurnata iġġali naħtaf wieħed lill-ieħor. Dan nagħmlu anke jien. Frotti lejja, imma għax jien naħtaftek, għax jien fil-familja jgħat miegħek,
ifisser li jien ma nħobbokx. Għax jien forsi nonqsok b'xi kelma żejda ifisser li jien nobodok. Ejjew naraw ftit ir-relazzjonijiet tagħna kif huma ta' bejnietna. Però noqogħdu attenti għax il-periklu tafu fejn hu. Il-periklu hu li huwa faċli li aħna ngħixu qisna rajja mikrija fejn aktar milli jimpurtani l-persuna nibda jimpurtani jonara il-flus li ħandaħħal minn fuq il-persuna. Ħanġib eżempju li hija pjaga f'pajjiżna u mhux f'pajjiżna tafux imma d-dinja kollha. L-eżempju tad-droga. Min jiġi biex jagħti lill-uliedek jew liż-żgħażagħ tagħna id-droga jagħmilha ta' sabiħ. Jibda jipprova jitħabbeb magħhom. Jibda jpinġilhom id-droga bħala xi ħaġa sabiħa, bħala xi ħaġa tajba. Immux qiegħed jara. Qed jara lil-ibnek lil dak iż-żagħżugħ li jrid iballalu droga, mhux tant bħala veru ħabib tiegħu, imma bħala dak li minnu hu jista' jieħu l-flus. Qegħdin taraw min hu l-mikri? Ġesu jgħidha ċara. Il-mikri ma jħabbilx rasu min-naċ. Aħna ħafna drabi jiġrilna l-istess ħaġa li xi kultant ma nħabblux rasna minn xulxejn. Imma nibda nara biss x'jaqbel lili. Il-Malti jgħidlek x'jaqbel lili, x'jaqbel il-but tiegħi. Hawn hu l-iżbal. Ejjew tieżies, hekk inkunu verament il-merħla ta' dan ir-rajt tajjeb. L-ewwel qabel kollox inħalluh imexxina. Ejjew narfu kemm iħobbna. San il-jun il-kbir għandu frażi sabiħa li jħobb jirrepetija lill-insara biex jagħmlilhom il-kuraġġ. Kien iħobb jgħidilhom ftakru eżies araw il-kobor tagħkom, iż-żbuħija tagħkom. Iż-żbuħija tagħna mhix qiegħda fina nfisna. Imma żbuħija tagħna ġejja milli aħna eżies għal Alla. U san il-jum kien iħobb jgħid intom mixtrija bid-demm ta' Kristu. Għalina Kristu ta' ħajtu. Eżies, l-imħabba vera tidher meta jien ninsa lili nnifsi biex ngħin lill-ieħor. L-imħabba vera fil-familja meta tidher. Meta kollox ikun għaddejlix, l-imħabba vera fil-familja tidher meta jibda jberraq, meta jibda jkun hemm id-batija, meta jibda jkun hemm id-dlam u l-om u l-missier x'jiġri meta xi ħadd mill-ulied qiegħed marit. Tibqa' hemm ma' ġenb is-sodda ta' bina, tibqa' hemm l-jiem imqajma, tibqa' hemm l-isptar ma tikolx biex tara lill-ulieda lil dawk li tħobb jieħdu l-ħajja mill-ġdid. Dan huwa r-rajt tajjeb, dan huwa l-ħadd tar-rajt tajjeb. Għalhekk il-Knisja tiċċelebra anke l-jum tal-vokazzjonijiet, għaliex aħna l-koll kemm aħna l-ewwel qabel kollox imsejħin biex kemm jista' jkun ninsew lilna nfusna u nagħtu ħajja lill-oħrajn b'dak li nagħmlu. Aħna maħluqin biex nagħmlu t-tajjeb. Anke meta ma jirnexxielekx, ma jfissirx li ma tistax tagħmel it-tajjeb. L-iżbal tagħna huwa hawn li ħafna drabi l-iżbal ta' persuna naqraw il-ħajja kollha ta' dik il-persuna. Ħafna drabi dan li jiġrilna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna għax żbaljajt mela int ħażin. Għax żbaljajt mela kull min huwa bħalek
għamel żball huwa ħażin. Kemm inħobbu nittimbraw lil xulxin mhux bit-tajjeb tagħna imma bil-ħażin tagħna. Il-Mulej Ġesu li huwa r-raj it-tajjeb tagħna meta jħares lejna jgħid din hija il-merħla is-sabiħa tiegħi. Anke hawnhekk fil-Vanġelu. Ġesu innifsu juri din l-imħabba lina meta jgħid għandi naċ oħra li għadhom mhumiex f'din il-merħla, imma jeħtieġ li npoġġihom f'din il-merħla. Jeħtieġ nagħmel ħilti kollha biex dawn li jiena qed inqishom ta' barra li qegħdin il-barra jiena dawn indaħħalhom ħalli jarfu kemm jiena mħobbhom. Ejjew aħna wkoll eżjies ma nkunux barranin għal xulxin. Ejjew aħna wkoll nitalmu minn dan ir-raj it-tajjeb li jieħu ħsiebna, nieħdu ħsieb il-xulxin, ngħaddu kelma ta' ġid lil xulxin. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mamudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja ħuti jeżies fiduċja sħiħa fl-imħabba ta' Alla l-Missier inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja għar-rajja tagħha sabiex huma li qegħdin jieħdu sehem mill-missjoni u s-sejħa ta' Kristu biex ikunu rajja u mexxejja ikomplu imexxuna lejn il-mirat tas-sema permezz tal-kelma ta' Kristu. Nitolbu għall-mexxejja kollha tal-ġnus biex jarfu u jaraw fil-bniedem bħala dik il-persuna li huma msejħa li jieħdu ħsieb u mhux il-persuna li jaħkmu fuqha. Nitolbu għal pajjiżi partikolarment fejn hemm il-ġlied, il-gwerer, l-art imqazza l-Ukranja, sabiex il-mexxejja jaslu fi ftehim biex il-bniedem ma jkomplix jgħix fid-dbatija. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet fil-Knisja biex il-Mulej jiżżgħażagħ jitihom il-qawwa tal-Ispirtu u jarfu jilqgħu u jwieġbu b'ġenerożità għas-sejħat li hu qiegħed jagħmlilhom. Nitolbu għall-familji tagħna sabiex fuq l-eżempju tar-raj it-tajjeb huma wkoll ikunu rajja tajbin għall-familji tagħhom biex f'kull familja tkun hemm verament benniena fejn tikber l-imħabba vera u l-valuri tal-ħniena u tal-maħfra. Nitolbu. Fiskiet ejjew inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment nitolbu għall-morda, dawk li qegħdin fl-isptarijiet, dawk li qegħdin fid-djar, biex huma wkoll isibu persuni li bħar-raj it-tajjeb juruhom l-imħabba. Nitolbu. Il-Missier qaddis dawn it-talbiet tagħna. Sawwab fuqna il-grazzja tiegħek, l-imħabba tiegħek
u għamel li aħna nkunu mmexxija mir-raj it-tajjeb tagħna sakemm naslu fil-glorja tas-sema. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqalluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema ninsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ntennulek. Għaddejs. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi jireġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek koll. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti tismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema jibda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna tnubietna, bħalma nafru minn ħati għalina, bla daħalniex fil-tiġrid, zdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija jien li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Mulej, inti ir-raj it-tajjeb tagħna. Ixħed ħarsa tasliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Dawn it-tliet avamarijiet li se ngħidu flimkienek ejjew nofruhom l-ewwel qabel kollox għas-seminaristi tad-djoċesi tagħna, nitolbu wkoll għaż-żgħażagħ biex jarfu jilqgħu kull sejħa li l-mulej jagħmlu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.